L-istorja militari ta' Malta mal-milja ta' snin qed tiġi esebita f'wirja f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi li tinkludi vetturi oriġinali, replika ta' tankijiet tal-gwerra, kaxxi tal-hand grenades, tankijiet tal-fuel, radi u mezzi ta' komunikazzjoni ta' dak iż-żmien, uniformijiet u dokumenti. Dan kollu jinsab taħt saqaf wieħed fl-MCC fil-Belt Kapitali. Hemmhekk il-kuratur Wayne Grima spjegalna l-milja ta' żmien li tulu hija mqassma din il-wirja. Ara ħanibdew minn żmien tal-Operation Husky, u mbagħad ħajkun hemm fin-nofs ħajkun hemm Soldier at War, warajhom ħajkun hemm ebiżizzjoni ta' helmets, u mbagħad ħajkun hemm il-Rumani u ħajkun hemm il-Medjevali. U għasemilna wkoll fost l-aktar oġġetti li jispikkaw f'din il-wirja. Ara hawnhekk hawn wirja ta' kollox għandna vetturi militari, radios militari, ħajkun hawn l-armi militari u moturi affarijiet, uniformijiet, it-tratti, ħajkun hawn kollox li kien jintuża fi żmien il-gwerra ta' dak iż-żmien. One News kien preżenti l-ġimgħa filgħodu waqt li kienet għadha qed tintrama l-wirja. Hemmhekk iltqajna mal-kollezzjonist Leonard Azzopardi li ilu jikkollezzjona affarijiet tal-gwerra minn meta kien tifel xkejken. Hawnhekk għandi libsa ta' pilot Amerikan, kien troop carrier fl-Ewropa, u libsa ta' pilot Ingliż dan. Ġibet mill-ewwel line file ta' uffiċjal Ingliż li ngħata lil Leonard minn familtu li juri l-ħajja tiegħu fil-militar b'ritratti, il-ktieb tas-servizz, ittri li rċieva minn għand bintu sakemm serva lil pajjiżu u kartolini tal-miliet fost oġġetti u dokumenti oħrajn. Dakka kien radio technician l-Eġittu fi żmien il-gwerra u fih hemm littri li kien jirċievant il-familja kollha u l-affarijiet li kien juża hemm eżempju dizzjonarju mill-Ingliż għall-Arbi u mapep u insomma l-affarijiet li kien jiżomm kollox fil-fajl li tiegħu. Intant flimkien ma' din il-wirja l-ġimgħa u s-sibt se jittellaw żewġ kunċerti b'kanzunetti ta' żmien l-aħħar gwerra dinjija bis-sem tal-Forzi Armati ta' Malta u l-Goldberg Ensemble taħt id-direzzjoni ta' Maestro Jonathan Borch u Maestro Michael Laus rispettivament. Il-biljetti jistgħu jinxtraw minn fuq showshappening.com jew minn mal-bib. Il-wirja se tkun miftuħa l-ġimgħa fil-għaxija sa' 9:30, is-sibt mid-9:30 ta' filgħodu sa' 9:30 ta' filgħaxija u l-ħadd mid-9:30 ta' filgħodu sa' 2 ta' wara nofsinhar.